Għanna ħafna tajjeb iddikjara dan il-President tar-Repubblika George Vella fid-diskors ta' Jum ir-Repubblika li matulu tkellem dwar sfidi u oqsma li fi kliemu irridu nirranġaw biex pajjiżna ikun aħjar. Fl-istess ħin tkellem b'mod sod dwar min iżeblaħ lil pajjiżna. Jekk aħna stess insawtu lil nfusna kif se nippretendu li jurina rispett il-barrani, iddikjara il-President Vella meta żied li pajjiżna mhux l-infern li xi wħud jippruvaw ipinġuh. B'ton realistiku, imbagħad il-President Vella tkellem dwar bosta temi fosthom il-kuntest internazzjonali ta' bħalissa u hawn irrefera għal pożizzjoni ta' Malta fuq il-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda. Din mhux biss pożizzjoni prestiġjuża, iżda wkoll waħda li turi l-fiduċja li wrew tant pajjiżi minn madwar id-dinja meta vvotawlna biex nokkupaw din il-pożizzjoni. Din il-ħatra tabbina b'responsabbiltajiet mhux żgħar. Maħniex se mmexxu d-dinja, imma se nkunu wieħed minn 15-il pajjiż li fost ir-responsabbiltajiet oħra jieħu deċiżjonijiet għaż-żamma tal-paċi u s-sigurtà fid-dinja. Tkellem dwar l-effetti tat-taqlib internazzjonali kif ukoll tal-pandemija u semma kif minkejja l-miżuri kollha li jittieħdu jibqgħu numru ta' sfidi, inkluż il-faqar u d-diżugwaljanza. Irrefera wkoll għas-settur tal-ambjent u l-isfidi li jġib miegħu, appella biex l-awtoritajiet li jippjanaw l-iżvilupp u dawk regolatorji jeżerċitaw id-dixxilpina li tagħtihom il-liġi. Fid-diskors tiegħu irrefera wkoll għas-saħħa mentali u l-pjaga tal-bullying. Il-bullying feta żgħira, speċjalment fl-iskejjel tagħna, huwa marbut ħafna ma' żvilupp ta' problemi psikoloġiċi u ta' mġieba li jafu jwasslu għal kundizzjonijiet bħal anorsija jew inkella għar. Ma l-bullying jeżisti taħt forum differenti, anke fil-kbar. U l-konsekwenzi tiegħu jirriżultaw f'ħafna każi ta' ħsara lis-saħħa mentali. Meta tkellem dwar il-pjaga tal-vjolenza domestika, sellem il-memorja tas-Sinjura Bernice Kassar, vittma ta' qtil li bih emmixli fil-qorti l-eks raġel tagħha. Għamel ukoll appell kontra r-razziżmu u enfasizza l-bżonn tal-preżenza ta' ċertu ħaddiema barranin fostna. Il-President Vella żied li sħaba sowda li għadha titfadel l-ikraħ fuq pajjiżna hija saga biex daw kollha li b'xi mod kienu allegatament involuti fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia jaffaċċjaw il-ġustizzja. Hawn irrefera għar-riformi li għaddejjin bħalissa biex il-medja f'pajjiżna tingħata l-opportunitajiet kollha li jagħtuha l-libertajiet wiesa' meħtieġa biex taqdi dmira. Il-President kellem fuq riformi ġusti ma' kulħadd. Ta' stant ieħor però rridu jkunu liġijiet li jipproteġu liċ-ċittadin minn akkużi infondati, allegazzjonijiet fortuiti u dikjarazzjonijiet balafamanti li faċli jsiru u jixterdu imma diffiċilissimu li wieħed jitnaddaf minnhom. Rrid jinstab il-bilanċ ġust li jgħin biex titwettaq il-ġustizzja u titħalla titħaddem id-demokrazija. Fid-diskors tiegħu il-President kellem dwar riformi importanti li saru u qal li fil-waqt li l-bżonn ta' qbil ta' żewġ terzi għal ċertu ħatriet huwa ġust, sfortunatament dan jista' jwassal għal ċertu nuqqas ta' qbil u s-sistema tiġi mblukkata. Lejn it-tmiem tad-diskors tiegħu il-President irrefera għad-diskussjoni dwar emenda li ressaq il-Gvern għal kodiċi kriminali biex iħares ħajjet u saħħetlhom f'każ li fitqala jinqalgħu komplikazzjonijiet mediċi li jwasslu għal periklu ta' telf ta' ħajja jew riskju ta' impatt gravi fuq is-saħħa. Kawt fi kliemu qal li l-proċess demokratiku għandu jitħalla jilħaq il-milja tiegħu mingħajr ebda tfixkil u esprima it-tama li d-diskussjonijiet li għaddejjin iwasslu għal qbil. Finalment il-President appella għall-għaqda fil-pajjiż. Fuq kollox, biex nara pajjiż fejn kull Malti jkun gburi li hu Malti u pajjiż fejn tirrenja solidarjetà kuljum u dejjem. Viva Malta Repubblika!